Ma tkisrunix, hekk iddikjara l-MP Daniel Attard fuq Facebook wara li spiċċa taħt investigazzjoni mill-Pulizija Belġjana fejn spiċċa jqabbel lilu nnifsu mal-Perit Mintov. Dan wara l-ġurnal Awtorevoli Politico żvela kif il-Pulizija Belġjana kienet qed tissorvelja il-private box fl-istadium ta' Anderlecht, l-istess stadium li fih l-MP Daniel Attard kien preżenti għal partit ta' futbol tal-Ewropa League f'Settembru li għadda, fejn propju tqajjem is-suġġett tal-Huawei. Bl-Europarlamentari tal-Labor wara din il-logħba spiċċa aċċetta l-istedina għall-laqgħa mal-kumpanija Ċiniża Huawei, xi ħaġa li Attard mill-ġdid tikkonferma waqt kollegament telefoniku li kellu mal-professur Andrew Azzopardi. Jiena spjegajt li anke kelli laqgħa sussegwenti ma' din il-kumpanija, però il-laqgħa sussegwenti kienet fi żmien meta jiena ma kelli ebda għarfien li dawn kienu taħt investigazzjoni. Fuq Facebook Attard fakkar f'dak li kien jgħid il-Perit Mintov li ridu isalbuh. Tamlu x'tamlu ma tkissrunix u insista li aktar minn qatt qabel determinat biex l-ewwel qabel kollox jipprova l-innoċenza tiegħu u jkompli jiddefendi l-interessi ta' Malta. Daniel Attard tal ukoll li hu tassew grata l-mewġa kbira ta' appoġġ li qed ikollu iżda mkien ma spjega għaliex sieħbu Thomas Bajada, l-MP Laburista, baqa' kompletament siket u ma qal xejn dwar din l-istorja skandaluża.